Ryan Sultana iż-żagħżugħ ta' 24 sena mill-Liklin li jinsab mixli li spara 3 tiri u darab gravi lil Vincent Xwiereb ta' 55 sena minn Naxxar ingħata il-ħelsien mill-arrest. Dan wara li l-vittma magħruf bħala Censo Loranġo xied li ma ra lil ħadd jisparalu b'arma tan-nar u ma jafx minn fejn ġew it-tiri. Il-vittma xied li dakinhar tal-isparatura ħareġ mill-karozza b'pompa f'idejh biex ipejjeb sigarett. Qal li kull ma jiftakar u li xi ħadd sparalu iżda la sema' tiri u lanqas minn fejn kienu ġejjin. Fis-seduta ta' dalgħodu ħareġ ukoll li ż-żewġ irġiel kienu jafu lil xulxin. Ingħad li Xwiereb kien jieħu lill-akkużat biex jara l-psikjatra tiegħu. Sultana ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 4,000 euro u ġie ordnat ukoll biex jiffirma l-assa darbtejn fil-ġimgħa. Rapporti qalu li l-vittma kellu jagħti xi flus lill-akkużat. Il-Filippina akkużata li qatlet lis-sieħba tagħha f'Lulju li għadda kienet qed tissuspetta li l-vittma kien f'reazzjoni. Mayumi Santos Pataxil ta' 44 sena tinsab akkużata bil-qtil ta' Marcellino Montalban Saraza. Hija tiġi akkużata wkoll li fabbrikat provi li babset l-evidenza u li għamlet rapport fals lill-pulizija. Fuq il-pedana tax-xhieda telgħu jiġu żewġ irġiel li kienu ħbieb tal-vittma li xiedu li l-akkużata kienet dejjem tgħid. Huma qalu li l-akkużata kienet tgħid li l-vittma għandu nies oħra, iżda huma stqarrew li ma kienx vera. Olandiż ta' 17-il sena weħel multa ta' 2,500 euro wara nsab ħati li saq ġetski b'mod traskurat u li kkaġuna il-mewt ta' sieħbu. Il-każ imur lura għall-festa ta' Santa Marija fl-2018 meta l-imputat, il-vittma u ħabib ieħor irħewla għall-bajja ta' San George f'San Ġiljan. Fil-qorti ngħad li kienu jsuqu l-ġetskis meta seħħet ħabta bejn il-ġetski misjuq minn Gerrit van der Ven u dak ta' Mart de Ruter. Mad-daqqa de Ruter waqa' fil-baħar u tilef ħajtu. Mill-awtopsja ħareġ li huwa miet wara ġara b'ksur f'rasu. Fil-qorti nagħtu ukoll li fil-lejl ta' qabel l-inċident fatali Dervin xorob bejn 10 u 15 il-fixkun birra qabel ma jorqod. Għalkemm ma jirriżultax li l-imputatu sħabu xorbu alkoħol dakinhar tal-inċident fatali, irriżulta li l-imputat kellu traċċi ta' alkoħol. Il-qorti tal-appell ikkonfermat li fis-stqarrija li ta' Ismail Habesh mixli bil-qtil ta' Simon Grech ma tintużax fix-xhieda tal-ġuri u lanqas il-ġurati ma jkollhom konjizzjoni tagħhom. Dan għaliex meta tal-istqarrija lill-pulizija Habesh ma kellux avukat tal-għażla tiegħu. Ismail Habesh mill-Libja u Faisal Muhawaci mit-Tunezija huma mixxilija li qatlu lil Simon Grech fil-Marsa f'April tal-2005. L-omiċidju seħħ meta l-vittma allegatament kienet li tlajja għal skopijiet ta' prostituzzjoni u ntqal li kellmuh iż-żewġ akkużati. Fit-trattazzjonijiet li jsiru qabel jinsema l-ġuri, il-qorti kriminali laqgħet talba tad-difiża biex l-istqarrijiet tax-xhieda kollha tal-prosekuzzjoni ma jinsemgħux fil-ġuri minħabba li ma kienx hemm avukat tal-għażla ta' Habesh preżenti. Madankollu l-Avukat Ġenerali appella u l-Qorti tal-Appell Kriminali irpreseduta mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Edwina Grima u Giovanni Grixti li reġgħet ma laqgħatx it-talba tal-Avukat Ġenerali. Għal Habesh ġew l-Avukat Edward Gatt u Ismail Bsajla. Rapport mill-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-Frodi l-Olaf dwar l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli issa jifforma parti mir-rekord tal-allegat każ ta' ħasil ta' flus kontra iż-żewġ it-tfal tiegħu. Kopja ta' dan ir-rapport ġiet ippreżentata fil-qorti hekk kif komplet il-kompilazzjoni kontra Luis Dalli u Claire Gauci Borda li flimkien ma' 4 barranin oħra qed jiġu akkużati li frodew diversi investituri u li kienu nimħuh wara l-operazzjoni finanzjarja legali magħrufa bħala Ponzi. L-4 barranin akkużati minn dan iż-żmien l-hawn mietu. Il-proċeduri kontra ż-żewġ aħwa tal-eks Ministru Nazzjonalista John Dalli issa se jerġgħu jibdew f'Ottubru meta l-prosekuzzjoni mistennija tipproduċi madwar 11-il xhud biex jikkonfermaw dokumenti kif mitluba mill-Avukat Ġenerali.